Il-gvern żied in-nefqa' rikurrenti tiegħu bi kważi 40 miljun euro fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena biex laħqet aktar minn 3 biljun u nofs euro. Iż-żieda fin-nefqa' rikurrenti żdiedet meta mqabbel ma' Jannar u Awwissu tas-sena l-oħra. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, fit-8 xhur il-gvern żied in-nefqa' rikurrenti, riżultat fost oħrajn ta' jnuna fuq l-enerġija u żdiedet 62 miljun u 200 elf euro. Dan apparti li żied in-nefqa' fuq l-istabilità fil-prezzijiet tal-gas biex dawn molux. Din in-nefqa' żdiedet b'10 miljun euro. Brabta ma' ċekk addizzjonali ta' 100 euro li tal-gvern fl-ewwel kwart tas-sena lil ħaddiema u ta' 200 euro lil persuni vulnerabbli fosthom il-pensjonanti, il-gvern nefaq 48 miljun euro. Din apparti żieda fin-nefqa' tas-sigurtà soċjali bħal żieda fil-pensjonijiet u twessieħ tal-in-work benefit. Hawnhekk in-nefqa' fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena kienet tisbuq dik tal-istess perjodu ta' sena ilu bi kważi 36 miljun euro. Tnaqqis fit-taxxi bħal miżuri ta' tnaqqis fit-taxxa fuq l-overtime u l-part-time li daħlu bil-budget għal din is-sena, il-gvern żied in-nefqa' tiegħu b'26 miljun euro. Din in-nefqa' għamlet tajjeb għal tnaqqis fin-nefqa' tal-gvern fuq miżuri ta' jnuna marbuta mal-pandemija li kienet tammonta għal kważi 150 miljun euro. Dan hekk kif din is-sena l-effetti tal-pandemija bdew jinħassu ferm inqas. Intant id-dħul rikurrenti tal-gvern żdied ukoll meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Skont ċifri pubblikati mill-NSO, id-dħul rikurrenti fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena kien ta' aktar minn 3 biljun u 6 miljun euro. Dan id-dħul rikurrenti żdied fuq l-istess perjodu is-sena l-oħra minħabba l-fatt li kien hawn aktar nies jaħdmu u anke minħabba l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. L-akbar żieda fit-tħul rikurrenti ġiet mit-taxxa ta' tħul, hekk kif il-gvern daħħal kważi aktar minn biljun euro. Mit-tħul mill-ħlas tal-bolla, il-gvern daħħal aktar minn 800 miljun euro.